Il-Bibja hija magħmula minn 72 ktieb u għaldaqstant kollha kemm huma jikkontribwixxu biex jipprovdulna dan id-depożitu tal-kelma ta' Alla. Din ir-revelazzjoni li Alla jogħġbu jagħmel tiegħu innifsu li ma' revelazzjoni tilħaq il-milja tagħha meta batilna lill-Ibnu Ġesu. Dak li der fostna u għamel dik l-istqarrija profonda. Min jara lili jara lill-Missier. Ċertament kull ktieb iżomm fuq saqaħ waħdu fis-sens li kull ktieb jagħmel sens fih innifsu. Madankollu kull ktieb jakkwista valur addizzjonali ġala darba huwa parti minn din is-sensiela ta' kotba li jiffurmaw flimkien l-Iskrittura mqazza. Ovvjament meta niġu biex naqraw, hemm bżonn illi aħna nsibu dawk it-testi illi jistgħu jkunu l-aktar familjari magħna u aħna magħhom sabiex eventwalment ma naqtgħux qalbna u nkunu nistgħu nkomplu naqraw u napprofondixxu l-Iskrittura mqazza. Jiena nissuġġerixxi illi għandna nitilqu minn dak li huwa msejjaħ l-ewwel Vanġelu, il-Vanġelu skont San Mark, illi ġie miktub propju sabiex ikun handbook ta' katekesi għall komunità tal-bidu. Il-komunità nisranija tas-sena 70 x'aktar ġewwa Ruma illi kienet għaddejja minn pressjoni frott tal-persekuzzjoni u għaldaqstant Marku ried illi jipprovdi għajnuna sabiex ipoġġi dejjem aktar fis-sod l-istqarrija tal-fidi f'Ġesu Kristu li ben ta' Alla ta' din il-komunità nisranija. Eventwalment wieħed jista' jkompli għaddej billi jaqra il-Vanġeli l-oħra biex imbagħad anke jgħaddi ħalli jaqra testi oħra tal-Antik Testament. Ovvjament hemm testi li huma itqal u aktar impenjattivi minn testi oħrajn. Pereżempju jiġini f'moħħi il-ktieb tal-Apokalissi illi wieħed irid isejb l-għajnuna ta' xi ħadd jew ta' xi kummentarju sabiex wieħed ikun jista' japprezza it-tixbijat u l-ħafna immaġinazzjoni illi jipprovdilna l-awtur tiegħu sabiex jitrasmettilna din il-viżjoni ta' fidwa fuq l-istorja kollha tal-bniedem.